Fid-dija ta' jum ġdid imlibbes blena, mexxejt lil tlieta mis-sajjieda ħbiebek. U tlajt il-għolja li mill-qedem xedet, l-erf kbir u l-ġmiel li ma jintemx ta' ħsiebek. Sib ħelu li l-xxira ta' qawwietek li rawk issejjaħ mill-imwiet lit-tifla ta' Ġajru martu ntaqlin bin-niket ma jitfixklux qudiem il-mewt u d-difna. Ma jitfixklux meta jaraw kim dendel fuq sali paħrax li jsir tron ta' ħniena. Waqt li jilmħu l-glorja tiegħek tiddi, jilmħu fik faraġġ ta' kull qalb ħajjiena. Faraġġ qaddis li jimla t-tabor bdija. Bih baxqa wkoll illum qalbna monija. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Jew narfu l-preżenza ta' Alla li aħna qed ngħixu fil-preżenza ta' Alla ħalliq Alla li ħoloq u aħna li qegħdin nilqgħu dan id-don. U fil-fatt f'dawn il-xahar li għandna qudiemna sal-festa ta' San Franġisk. Ejjew ġurnata wara ġurnata infaħħu lil Alla il-ħalliq hekk tal-ħolqien u dan nagħmluh billi napprezzawh, billi nieħdu ħsiebu, billi narfu li dan huwa don avdat f'idejna biex inkomplu nindukawh u nitgħallmu minnu. Għalhekk aħna nħejju ruħna għal din iċ-ċelebrazzjoni qaddisa ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna ħalli bekk nilqgħu nagħti l-mulej il-maħfra tiegħu. U nitolbu flimkien nistqaj l-Alla illi jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil, billi ħallejt dmirijieti tiegħi l-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġlu qaddisin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija il-mulej Alla tagħna. U jħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-dunubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla tal-eżerċti, kull ma l-aħjar ġej kollu minnek, nissel fi qlubna li mħabba lejn ismek. U għatina li bit-taħriġ reliġjuż tagħna tmexxi l-qoddim dak il ju tajjeb fina u tħarsulna bit-ħabrik tagħna bla għeda. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostolu lill-Korintin. Ħuti, l-Ispirtu jarbel kollox sa fil-qiegħ ta' Alla. Min qed tara f'dak li hemm moħħbi fil-bniedem jekk mhux l-Ispirtu tal-bniedem li hemm fih. Hekk ukoll ħadd ma jara f'dak li hemm fallaħ li fl-Ispirtu ta' Alla. Aħna ma ħadniex l-Ispirtu tad-dinja,
imma l-Ispirtu ta' Alla biex narfu d-doni li Alla oġbu jatina. Dawn il-ħwejjeġ ħabbarnihomkom bi kliem li ma tallimniex mill-erf tal-bnedmin, imma mill-Ispirtu, u fissirna ħwejjeġ spiritwali l-nies spiritwali. Il-bniedem naturali ma jilqax il-ħwejjeġ tal-Ispirtu ta' Alla. Għalih huma kollha bluha, ma jistax jifhimhom, għaliex ħadd ma jista' jarbilhom jekk mhux bl-Ispirtu. Il-bniedem spiritwali jarbel kollox u lilu ma jarblu ħadd. Minnu dak li jista' jifhem il-ħsieb tal-mulej biex ikun jista' jgħalmu. Imma aħna għandna fina il-ħsieb ta' Kristu. Il-kelma tal-mulej, ir-roddu ħar lill-Alla. Ġust il-mulej fl-imġiba tiegħu kollha, flimkien ġust il-mulej fl-imġiba tiegħu kollha. Twajjeb u ħanin il-mulej, idum biex jadab u kollu tiba. Twajjeb ma' kulħadd il-mulej, ġubitu fuq kull ma għamel, flimkien ġust il-mulej fl-imġiba tiegħu kollha. Kull ma għamilt irrodlok ħajr mulej, iberkuk il-ħbieb tiegħek kollha. Is-sebħ tas-saltna tiegħek ixandru, fuq is-seta tiegħek jitkellmu, flimkien ġust il-mulej fl-imġiba tiegħu kollha. Jarfu l-bniedem il-qawwa tiegħek u s-sebħu l-ġmiel is-saltna tiegħek. Saltnatek isaltna l-żminijiet kollha minn nisel għal nisel il-ħakma tiegħek flimkien ġust il-mulej fl-imġiba tiegħu kollha. Takellmtu l-mulej fil-wedit tiegħu kollha, twajjeb f'dak kollu li jagħmel. Iwieżen il-mulej u l-kull min se jaqa', iqajjem il-kull minnu mitluq flimkien ġust il-mulej fl-imġiba tiegħu kollha. Profeta kbir qam fostna, Alla żar il-poplu tiegħu. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qajjem l-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu niżel Kafarnawm, belt tal-Galilija, u f'jum is-sibt qatt jgħallem in-nies li baqgħu mistaġba bil-mod tat-tagħlim tiegħu għax id-diskors tiegħu kien ta' wieħed illi għandu s-seta'. U kien hemm raġel fis-sinagoga li kellu fih spiritu ta' xitan ibn Ġess. U qabad jgħajjed bleħenoli. X'għandna x'naqsmu Ġesu ta' Nażaret. Ġejt biex taqidna jien naf minn int il-qaddis ta' Alla. Imma Ġesu widdibu bisħiħ u qallu iskot u oħroġ minnu. Imbagħad l-ispiritu xeħtu fin-nofs u ħareġ minnu bla millu ħsara. U kulħadd staġeb. U bdew jistaqsu wieħed lil ieħor u jgħidu dan xi kliem hu. Għax hu jordna b'seta u qawwa lill-ispiriti mnizza u huma joħorġu. U l-fama tiegħu xterdet ma' kullimkien f'dawk l-inħawi kollha. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Dejna Settembru u nibdew nistennew l-ewwel xita. Anke fis-snin l-oħra forsi tkun kienet għamlet diġà, imma qed nistennew din l-ewwel xita. Ix-xita li tinżel nadifa, l-ilma li jinżel misħab, imma mbagħad tkaxkar kull ma ssib fit-triq. Kważi ix-xita tkaxkar u turi xem fit-triq. Trabijiet, ħmieġ, żjud, plastik, biċċiet ta' affarijiet oħra. Tkaxkar u tiġbor mbagħad flimkien dak l-imbarazz li jkun hemm fit-triq.
L-Ispiritu tal-Mulej ukoll, l-Ispiritu tal-Mulej illi hemm fina dak li għalinna San Pawl b'mod tant sabiħ. Aħna li ma ħadniex l-Ispiritu tad-dinja ma l-Ispiritu ta' Alla illi jammar fina u li joħroġ minna. Aħna nirċevuh u dan l-Ispiritu proprio qisu bħax-xita illi ikaxkark, joħroġ minna dak illi hemm. It-tajjeb illi hemm u n-negattiv illi hemm. U l-tajjeb illi wieħed isaqsi jien minni x'inhu ħieġ? Jekk l-Ispiritu tajjeb anke jien biex noħroġ l-imħabba nesprimi ruħi b'mod ġenerus, joħroġ minni isliem, joħroġ minni lena il-paċi, jien fejn inkun, jien matul il-ġurnata, li ma spiritu joħroġ minni. U naraw li l-Ġesu joħroġ spiritu ħażin minn dan ir-raġel. Ġesu li ma jikkundannax lil dan ir-raġel imma joħroġ minn ġo fih dak li kien hemm ħażin. U forsi llum anke nitolbu lejn Ġesu. Ejna narfu anka l-ispiritu tad-dinja illi aħna għandna, is-supervja, l-ejra, meta aħna narfu xi ħaġa li ġiet mogħtija lilna imma minflok ma napprezzawha, ma nieħdu ħsiebha, ma ngħidu isma' din iridu ngħadduha għal uliedna jew kellha għal ġenerazzjonijiet li ġejjin. Le, naraw x'nagħmlu kif inkissruha u nużawha biss għal ġid tiegħi, għal ġid tiegħi. U allura anke f'dan iż-żmien, f'dan il-ġimgħat li ġejjin, f'dan l-istaġun tal-kreazzjoni li Papa Franġisku kien beda flimkien ukoll ma' knejjes insara oħra biex nimpenjaw irwieħna biex infaħħru lil Alla il-ħallieq tagħna u napprezzaw il-ħolqien naturali li jinkludu wkoll il-mod kif inġibu ruħna bħala bnedmin u napprezzaw dan id-don tant kbir illi aħna rċevejna u dan id-don li rridu nieħdu ħsiebu. U allura ejjew qabel ma ovvjament tajjeb li nirriċiklaw, nużaw fejn nistgħu, imma qabel dawn il-kampanji l-ewwel ma rridu nsaqsu x'inhu l-ispiritu tiegħi. U hemm l-ispiritu ta' Alla li jindokra, li jħossib, illi jaħseb fl-oħrajn anke fil-ġenerazzjonijiet li ġejjin, jew l-ispiritu tad-dinja egoist illi irrid issa malajr dak li jtini gostu pjaċir. Spiritu qaddis ta' Alla, inti li tagħmmar fina, oħroġ minna it-tieba, il-ġenerożità u l-maħabba ta' Alla, il-missier u l-liben. Nitolbuk Mulej sabiex verament nkomplu mexxin it-triq tal-konverżjoni biex narfuk, inħobbuk u naqduk f'kull mument. Inti li inti twajjeb u ħanin Mulej jirnesqulek it-talbiet tagħna u nafdawlek ix-xewqat u l-bżonnijiet tagħna. Nitolbuk Mulej għall-Knisja kollha sabiex tkompli tenna narfu hekk il-qawwa tiegħek ta' Alla kreatur, l-imħabba tiegħek, il-kreattività tiegħek u li fuq l-eżempju tagħha u b'inizjattivi kreattivi illum nagħtu importanza u nieħdu ħsieb dejjem aktar l-ambjent illi aħna rċevejna u relazzjonijiet bejnietna l-bnedmin. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej għalina l-koll li għandna responsabilità illi bil-mod kif nixtru, bil-mod kif nġibu ruħna, bil-mod kif nużaw il-proprjetà tagħna, l-artijiet tagħna, l-eliqi tagħna. Ejna Mulej ħalli narfu
Nagħmlu l-għażliet responsabbli mhux għall pjaċir tagħna issa, imma wkoll għal dak li se ngħaddu l-ġenerazzjonijiet il-futuri nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk ukoll għal dawk li aħna nafdaw l-awtorità illi tiddeċiedi bid tant riżorsi illi aħna għandna. Nitolbu għal mexxejja tad-dinja fid-dinja mhux biss dawk politiċi ma wkoll ta' kumpaniji kbar li jmexxu r-riżorsi tad-dinja. Mulej jagħtihom l-erf u sens ta' ġustizzja u ħniena nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal ġenituri kollha. Nitolbuk mulej sabiex tagħtihom l-għajnuna biex iħobbu l-xulxejn biex fuq kollox jagħmlu dan ukoll għal uliedhom biex verament ikunu ta' eżempju nisrani għal-jom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk ukoll għall-erwieħ kollha. Għatihom mulej lena ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fiskiet nistidnik biex tressaq it-talba tiegħek. Iradulek ħajr mulej fil-waqt li nberkuk għalli maħabba kbira tiegħek lejna illi inti u rejtna b'mod partikolari permezz tal-ħolqien tiegħek. U dan nitolbulek u nirringrazzjawk bi Kristus Sidina. Amen. Nitolbu ħuti sabiex dan is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob lill-Alla il-missier illi jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sakrifiċċju wa tifħir glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. B'din l-offerta qaddisa mulej għatina dejjem il-barka u s-salvazzjoni. Għamel bil-qawwa tagħha niksbu il-frott tas-sagrament li qegħdin niċċelebraw bi Kristus Sidina. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw qlubna il fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżżuħħar il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inraddulek ħajr bi Kristus Sidina. Faqda ta' imħabba niftakru fil-mewt tiegħu. Fidi ħajja nistqarru il-qawmien tiegħu. B'tama sħiħa nistennew ħiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u ntennulek bla qiegħda qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tassew int mulej, inti il-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs
Għadlek il-ħajr, qasam tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan u ġismi illi jingħata għalikom. Ekku kol wara li killa il-kalċi, reġa rad il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqal dejjem. Id-demm li jixxerred għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, noffrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Inradulek ħajrax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċa kontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna il-koll f'ġisem wieħed, lilna illi nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek li hija imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba, flimkien mal-Papa Iljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mal-Isqof Joe, u dak kollha li inti għażilt biex jaqduk fost il-poplu tiegħek. Ftakar mulej ukoll f'ħutna illi jaqdu bit-tama tal-qawmien. Mulej, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. U ħenna lina l-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem fl-imkien mal-Verġini mqazza Omma Alla Marija, ma' San Ġosepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, fl-imkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew mill-qalb nitolbu t-talba li jellimna il-Mulej Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missejna illi inti fissna wit, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art, ħobżna ta' kuljum għatina llum, ħaħfrilna d-dunubietna bħalma naħfru il-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Mulej eħlisna minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna illi qegħdin nistennew u nittamaw fil-għena u l-miġġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu, illi qed lill-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek u għatija slim u laqda li inti trid fiha, inti li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej Ġesu
tkun dejjem magħkom. u miegħek ukoll. Għatu, sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien maddem ta' Sitan Ġesu Kristu jkun jistgħu lilna li se nitqarbu bihom mal-ħajja ta' dejjem. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubit tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li neħħi d-dnubit tad-dinja ħen dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda għid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Issa li tqawwejna mulej bil-ħobs mill-mejda tas-sema, nitolbuk biex b'din l-ikla ta' mħabba twettaq il-qlub tagħna u tħeġġiġna biex naqdu lilek f'ħutna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. U jberkom il-mulej Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu s-Santu. Amen. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Roddu ħar lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qoddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu s-Santu. Amen. Alla tagħna isma' it-talb tagħna, eħlisenna u jaqaf magħna, glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu s-Santu. Kif kien mill-bidu issa dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' it-talb tagħna
Ġesu li twilet għalina u jrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfirna d-dunubietna, eħlisna minn nar tal-infern, ħul ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk l-aktar li għandhom bżonn il-ħnina tiegħek. Nikkontemplaw u nikkonsidraw fl-ewwel misterju minn tadbatija. Meta Sidina Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort u għaraq l-għaraq tad-demm. Mistierna illi inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sama ekda fl-art. ħobżna kuljum atina llum, aħfirna d-nubietna bħalma nafru minnu ħati għalina, u la daħanni fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu s-Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina, jrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfirna d-dunubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħul ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkontemplaw u nikkonsidraw fit-tieni misterju minn tadbatija. Meta Sidina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u fraġellawh. Mistierna illi inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltinatek ikun li trid int kif is-sama ekda fl-art. ħobżna kuljum atina llum, aħfirna d-nubietna bħalma nafru minnu ħati għalina, u la daħanni fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek,
Imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi memlija l-malejmijak. Imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi memlija l-malejmijak. Imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi memlija l-malejmijak. Imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, Amen. Gloria al-Missir, u l-Iben, u l-Ispiritu u s-Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Marja Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma tal-tana Ġesu li twilet għalina tkun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrilna d-dunubietna ħajsna minn nar tal-infejn. Ħu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. U nikkontemplaw u nikkonsidraw fit-tielet misteru minn tad-batija, meta Sidna Ġesu Kristu kien inkoronat bix-xewk. Missirna, illi inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema ekda fl-art. Ħobż da kuljum għatina l-lum, aħfirna d-dubietna bħalma nafr il-binuħa għalina. U la daħanix fi tiġrib iżdaħ l-islam id-deni, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi memlija malejmijek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi memlija l-malejmijek, imbirka inti fost in-nisa. U imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi memlija l-malejmijek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi memlija l-malejmijek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi memlija l-malejmijek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi memlija l-malejmijek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi memlija l-malejmijek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi memlija l-malejmijek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi memlija l-malejmijek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi memlija l-malejmijek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, Amen. Gloria al-Missir u l-Iben u l-Ispiritu u s-Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Marja Santissima, urina li inti jomna li kisma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrilna d-dunubietna, ħarisna minn nar tal-infern. Ħu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. U nikkontemplaw u nikkonsidraw fir-raba' misteru tad-batija. Meta Sidna Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Misterna li inti fis-smawiet titqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema ekda fl-art. Ħobż da kuljum għatina l-lum, aħfrilna d-dubietna bħalma nafr il-minuħa għalina. U la daħanix fi tiġrib iżdaħ l-islam id-deni, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi memlija l-malejmijek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi memlija l-malejmijek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi memlija l-malejmijek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulajmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulajmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulajmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulajmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulajmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulajmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulajmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Gloria l-Missir u l-Ibn u l-Ispiritu u s-Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marja Santissima, orina li inti jomna għalli kismat tal-tana, Ġesu li twilet għalina tkun bniedem bħalna, u Ġesu tiegħi jaffirna d-dunubietna, ħajsna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-wek kollha speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misterjum tad-batija. Meta Sidna Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Nissejna li inti fisma u titqaddes ismek tiġi saltinatek. Ikun li tritent kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna kuljum atina llum, aħfrilna d-dubietna bħalma nafru l-minuħa tiegħalina, u la daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulajmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulajmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulajmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulajmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulajmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulajmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulajmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulajmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulajmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulajmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Gloria l-Missir u l-Ibn u l-Ispiritu u s-Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marja Santissima, orina li inti jomna għalli kismat tal-tana, Ġesu li twilet għalina tkun ibnek bħalna. U Ġesu aħfirna d-dunubietna ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna li kollha speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżonn taħnina tiegħek. Slima lik Sultana, taħnina, ħajja ħlewwa tama tagħna. Slima lik li l-ek ngħidu, għalli xaħna t-turfnati u li teva. Li l-ek nitnedu, aħna li nibku, norfqu dan il-witta dmuħ.
Ejja mela, avukata tagħna, dawwalejna dak l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wardan it-turfament il-Ġesu, frattimbierek tal-ġuf tiegħek, u ħanina, u pija, u ħelwa, u Verġini Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa, mistejna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. ħobs ta' kuljum atina llum, aħfirna d-dubietna bħalma naħfru l-menuħa tiegħalina. U la daħalniex fit-tiġrib iżdeħ l-isna mid-deni għamma. Slim lik Marija bil-grazzi mimlija mal-ejmiek imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu u s-Santu. Kif kien mill-bidu jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Għatjom u malej il-mistieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistieħu u ma fislim. Ammen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal b'tana. Kristu il-qattal b'tana. Missier etajn Alla. Ħenna lina. Iben Alla illi fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-Grazzi Talla. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. L-iżjed nadifa. Itlob għalina. L-iżjed safja. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Illi tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba illi tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba illi tistħoq kull faħija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħanina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Tori ta' David. Itlob għalina. Tori ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' rabta l-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraċ tal-migranti. Itlob għalina. Faraċ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-Anġli. Itlob għalina. Sultana tal-Patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-Profeti. Itlob għalina. Sultana tal-Apostli. Itlob għalina. Sultana tal-Martri. Itlob għalina. Sultana tal-Konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-Verġini. Itlob għalina. Sultana tal-Qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana imnisna minnaj l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana imtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Riżarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-Familja. Itlob għalina. Sultana tal-Paċi. Itlob għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi id-dnubit tad-dinja. Aħfirna nitolbuk mulej. Ħaruf ta' Alla li tneħħi id-dnubit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf ta' Alla li tneħħi id-dnubit tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisu Alla. Biex ikun jisħoq ilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatilin għaddejja tiegħek mulej Alla, nitolbuk illi ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġini ikunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidina. Amen. San Mikiel Arkanġelu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tal-ant tas-sema, itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qieħ tal-infern li x-xitan u l-ispiriti ħżiena l-oħra li jġerew fid-dinja telfin tal-irwieħ. Amen. Muslim għalik, ħarjis tal-fidi, tal-feddej.
u għarus ta' Marija Verġini. Lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult, u mqaddes Giuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlana l-grazzja, il-ħniena u l-koraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martir, Itlob għalina. San Toroko, Itlob għalina. San Paul Missina, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adriodata Pisani. Itlob għalina. Intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Allalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk illi nqimu il-misteru tal-ġisem quddiem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla għeda dak li rebħetilna il-fidwa tiegħek. Inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierka il-qalb imqadsa tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierka kbira Alla Marija Santissima, imbierek l-imqadsa u immakulata konċizzjoni tagħha. Imbierek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġini Uomm, imbierek San Giuseppe, arus kastismu tagħha. Imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.